L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa, eluf ta' nies minn tfal sa żgħażagħ u anki anzjani inġabru fil-pjazza tal-Mellieħa biex mat-tokki ta' nofs il-lejl jibdew il-mixja annwali ta' Puttinu Kers li tintemm fil-Furjana. Din it-tradizzjoni annwali li saret ta' 19-il darba tiġbor eluf ta' Maltini minn diversi komunitajiet biex jissieħbu flimkien u jagħmlu din il-mixja għal għan nobli. Fil-fatt, fl-edizzjoni ta' din is-sena, għal din il-mixja ta' 20 km ħadu sehem madwar 10,000 persuna. Mixja li bdiet mill-pjazza tas-Santwarju fil-Mellieħa u għaddiet mix-Xemxija, mill-bypass ta' San Pawl il-Baħar, minn Bur Marrat, mill-pjazza tal-Mosta, minn Ħallija, mill-wiet ta' Birkirkara, mill-frant tal-Imsida, minn quddiem il-kwartieri tal-Pulizija u spiċċat fuq il-fosos fil-Furjana. Bħal kull sena, il-flus li jinġabru minn din il-mixja jmorru għand il-Fondazzjoni Puttinu Kers sabiex pazjenti Maltin li jkollhom jitilqu barra mirtutna l-kura jisibu għajnuna li taffilhom mill-ispejjeż tagħhom. Minn barra l-eluf ta' Maltin u Għawċin li pparteċipaw, 20 ta' persuni ħadu sehem minn wara l-kwinti biex tkun tista' tittella din l-attività. Bexxieren uffiċjali ta' Trasport Malta u Pulizija assistew biex jżommu l-ordni fit-toroq sabiex jiġi evitat kwalunkwe periklu. Intant, fil-ġimgħa kbira, komplew jinġabru aktar fondi waqt maratona li wkoll issir kull sena u tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha inkluż 1.